Ir-raba' jum tal-Karnival ta' din is-sena reġa' sem ta' mijiet ta' persuni li nġabru fil-kapitali biex isegwu l-spettaklu, inkluż dak mill-karrijiet kompetituri. Waqt li fil-għodu għar nofsinhar it-tella programm ieħor ippakjat bl-ispettaklu mlowwen, kompetizzjoni ta' sfin u sfilati ta' karrijiet ta' kull daqs fantażija, tkellimna ma' wħud mill-karristi li l-hom ix-xhur jippreparaw dawn il-jiem ta' briju. Mal-mikrofonu ta' One News dan qasumana dedikazzjoni f'xogħolhom fit-tfassil u l-bini tal-karrijiet enormi. Jina nippreparaw jisu għall-aħħar 6 xhur. Il-tema dejjem nippreparaw minn qabel. Kulħadd in-nies tagħna aħna f'familja, il-karru tagħna mhux tiegħi u tal-mara Stefania, tal-helpers u t-tim kollu. Ma tantx ħadilna ħafna żmien, konna assikkati. Jiena jistu bdejt f'Novembru. Imma grazzi għal-nies li għandna magħna u bis-saħħa t'Alla wasalna. Fil-jum ta' tnejn il-Karnival raw ukoll parteċipazzjoni ta' banda tradizzjonali lokali li ħoloqot mużika allegruża u għadd ta' maskri grotteski.